Art li kienet ilha mitluqa għal żmien twil qabel kienet tintuża bħala maħżen ta' żejt fil-Birgu qed tinbidel fi ġnien pubbliku fuq medda ta' 1500 metru kwadru biex isservi bħala spazju komunitarju aħdar. Dan tħabbar waqt żjara fuq il-post mill-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli u mis-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield, akkumpanjati mill-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir il-GHRC Gino Kawki u mis-Sindku tal-Birgu John Boxall. Fiċ-ċentru tas-sit li darba kien parti mill-fortifikazzjonijiet ta' żmien il-Kavallieri hemm arena ovali ta' 400 metru kwadru li se tippermetti lir-residenti u lill-viżitaturi jorganizzaw attivitajiet komunitarji. Il-bqija tal-ispazju se jiġi mibdul f'passaġġi mdawra bi pjanti u siġar. Ma jonqossu kol żoni bl-imwejjed tal-pikniks u bankijiet taħt id-delta s-siġar. Brabta ma' dansa biex tiġi indirizzata żieda fit-temperaturi u l-pressjonijiet tal-ilma, il-GHRC inkorporat strateġija sostenibbli għal ħamrija, bażi ta' ħamrija ta' 50 cm mottija b'saf ta' żrar ta' 8 cm. Dwar dan il-għan il-Ministru Dalli saħqet fuq l-importanza li l-spazji mitluqa jibqgħu jiġu rrestawrati u jissalvagwardjaw il-bżonnijiet tal-futur. Grazzi għal ħidma li qed issir din id-darba mill-GHRC qegħdin naraw li dan l-ispazju għaddej xogħol fuq u qed jinbidel fi-ġnien mill-isbaħ imma flimkien miegħu spazju għall-komunità biex in-nies jiltaqgħu f'attivitajiet differenti li jistgħu ġibuhom flimkien. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Bedingfield qal li dan il-ġnien jimxi jitfit mal-istrateġija tal-Kottonera li tfasslet flimkien mar-residenti fis-snin li għaddew sabiex dan il-ġnien jitgawda minn kull min iżur din il-lokalità. Għalli huwa sodisfazzjon personali dan il-proġett ukoll li joħroġ ukoll mill-istrateġija tal-Kottonera kienu strateġija li fassalnija flimkien man-nies. Jiena kont responsabbli għal din l-istrateġija fis-snin li għaddew u dak li jridu n-nies tal-Kottonera dak huma dak li proponew aktar spazji miftuħa biex jitgawdew mill-komunitajiet kollha tal-Kottonera u dak kollha illi jiġu jżuru.